Wara li l-Kummissjoni Ewropea sospendit lil Malta mill-fondi Ewropej għal programmi edukattivi, il-Ministeru ta' Dolores Cristina ħatar bord ta' inkjesta biex jidentifika x'kien mar ħażin. Dan il-bord tefa' t-tort kollu fuq is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni, il-Professur Chris Bezzina, fuq Robert Tabone, direttur fl-istess Ministeru, u fuq il-Koordinatur tal-Aġenzija li tamministra l-fondi, Mauro Paċ Paraskandolo. It-tlet uffiċjali kienu mġela jirreżenjaw mill-kariga, imma l-Ministru Cristina baqgħet ma refet ebda responsabilità politika għat-telf ta' opportunitajiet li sofrew l-istudenti kawża tal-immaniġġjar ħażin tal-fondi Ewropej. Wara 9 xhur skiet, il-Professur Chris Bezzina dikjara pubblikament li juntuża bħala l-ħaruf tas-sagrifiċċju. Il-Ministru Dolores Cristina kienet qalet li l-informazzjoni dwar is-sospensjoni tal-fondi Ewropej kienet waslet tartanda. Imma Bezzina żvela li kien personalment informa lill-Ministru, lill-Gabinett u lill-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'dak kollu li kien għaddej. Issa sar magħruf li anke Robert Tabone tikkontesta l-mod kif tmexxew l-affarijiet fil-konfront tiegħu, tant illi ressaq il-każ għall-investigazzjoni quddiem l-Ombudsman. Mistoqsi mill-mezzi tax-xandir dwar x'wassal għal dan il-pass, Robert Tabone wieġeb li mhux se jikkummenta biex ma jippreġudikax l-investigazzjoni tal-Ombudsman. L-unika persuna li għadu ma qal xejn fil-pubbliku dwar il-mod kif mexxew l-affarijiet minn Dolores Cristina f'dan l-iskandlu kien Mauro Paċ Paraskandolo. Minnu fih wara l-irreżenja, Paċ Paraskandolo kien ingħata kariga oħra f'kunsill li jaqa' taħt l-istess Ministeru ta' Dolores Cristina, din id-darba bħala Segretarju Eżekuttiv tal-Kunsill tal-Għaqdiet Volontarji.